Il-Partit Laburista jiddiskuti relazzjonijiet ta' Malta mad-dinja qarbija fi xenarju ġdid li nħoloq wara r-rivoluzzjonijiet li seħħew f'numru ta' pajjiżi Arab. Rappreżentanta mill-Libja semmiet li hemm bżonn ta' għajnuna fil-bini ta' proġetti ġodda fil-Libja, speċjalment fis-settur tal-edukazzjoni. Ir-rappreżentant tal-Eġittu qal li wara l-waqgħa ta' Hosni Mubarak xorta baqa' ħafna problemi u semma nuqqas ta' esperjenza illi l-armata għandha fit-tmexxija. Ir-rappreżentant mit-Tunezija qal li pajjiżu kien dak li beda kollox, eżattament f'Jannar tas-sena li għaddiet, u tkellem dwar l-opportunitajiet illi joffri pajjiżu. F'diskors kommoss Sirjan li ilu jgħix Malta għal dawn l-aħħar 22 sena qal li l-poplu tas-Sirja li bħalissa għaddej minn dbatijiet kbar jixtieq biss li jgħix ħajja normali bħal popli oħra. Rappreżentant mill-Palestina qal li jinsab konxju li għalihom sfortunatament it-triq tal-paċi hija waħda diffiċli. Il-konferenza kienet indirizzata wkoll mis-Segretarju Internazzjonali tal-Partit Laburista Alex Xiberra Strigona li tkellem dwar is-sitwazzjoni internazzjonali wara l-irvellijiet fil-pajjiżi Arab. Huwa qal li l-pajjiżi milquta mir-rivoluzzjonijiet issa jridu jħarsu lejn l-evoluzzjoni tar-relazzjonijiet internazzjonali tagħhom. Xiberra Strigona semma l-proposta li f'pajjiżna ikun iffurmat kumitat ma' persuni mid-dinja qarbija sabiex joffri appoġġ lil pajjiżi illi għaddew mill-irvellijiet.